Il-kantant Freddy Portelli, magħruf bħala re tar-rock and roll f'Malta u li ilu aktar minn 60 sena fix-xena mużikali, se jagħmel kunċert ieħor li jinkludi wħud mill-aqwa suċċessi tal-karriera tiegħu. Freddy Portelli beda mal-Malta Bums u fost il-kanzunetti li jagħmel suċċess bihom hemm il-kanzunetta Viva Malta. Suċċess ukoll bil-kanzunetta Mur ħallini u itlaqlem fost kanzunetti oħra. Il-kunċert ta' Freddy Portelli se jsir is-Sibt li ġej fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u għal-biljetti wieħed jista' jċempel fid-Dar Ċentrali.